Mela, ħanajdu 12 il-kanzunetta li ħajkunu hawnhekk għall-finali ta' għada. Sinjuri, tgħaddi għall-finali il-kanzunetta Vizzju ta' Raquel. Raquel. Konvint li Raquel tinsab fis-seba' sema li għall-ewwel mill-20 semifinalisti li għaddiet għall-finali ta' għada fil-għaxija. Imiss issa biex inħabru t-tieni kanzunetta li għaddiet għall-finali ta' Mużika. Teżor, Janice Maġon fl-imkien ma' George Kurmil Pusser. Wekku fadal 10 kanzunetti biex jgħaddu għal-finali ta' għada s-sibt. Hawnhekk għal-Festival Mużika, Festival Kanzunetta Maltija. Il-kanzunetta li jmiss li tgħaddi għal-final hija Ajjejt inħobb Christian Harding. Il-kanzunetta li jmiss li tgħaddi għall-finali ta' Mużika. Naħseb fik, Aiden! Proset! Wekku fadal 8 kanzunetti issa biex jgħaddu għall-finali ta' għada. Min jaf it-tensjoni sa' dawk il-kanzunetti. Jaf. Mela, il-kanzunetta Fjamma Fabrizio Faniello. Kanzunetta oħra li tgħaddi għall-finali. Complete bissem, Avenue Sky. Wasalna nofs triq. Nofs triq propju biex inħabru l-kanzunetti kollha għall-final ta' għada. Il-kanzunetta oħra illi tgħaddi hija ta' Warajk Franklin Kalleja. Fadal inħabru l-kom l-ismijiet ta' 5 kanzunetti oħrajn li se jgħaddu għall-finali. U l-kanzunetta li jmiss hija Ħarsa Biss, Glenn Vella. Proset. Vera li hemm ħafna vojt hemm wara x'kulħadd jgħid fil-kmamar tagħhom, imma jien qed nismagħhom iwersqu bil-fett. Qed nisma' ftit jien ukoll, imma. Xi ġmiel. Jiddispjaċini ovvjament għal dawk kollha li mhumiex ħajgħaddu, però ħankomplu nħabbru fadal biss 4 kanzunetti li ħajgħaddu għall-final ta' għada. U tgħaddi l-kanzunetta Sinfonija Ħiemda Miguel Bonello. Wasanna l-aħħar 3 kanzunetti li se nkunu qed inħabru u li se jgħaddu għal għada wara l-voti tal-ġurija u l-voti tagħna, il-pubbliku. Il-kanzunetta li se tkun qed titkanta għada fil-għaxija hawnhekk waqt il-finali ta' Mużika. Hija Aziz Danica Muscat.
qegħdin naraw ħafna ferħ hawnhekk jinstema' ma nafx qed jirnexxilkom tisimgħu wkoll il-kantanti jifirħu minn hemm wara. Però attenzjoni qiegħda tiżdied għax fadal biss żewġ postijiet għall-finali tal-Festival ta' għada. Għalhekk inħabbru kanzunetta oħra, kanzunetta ta' qabel tal-aħħar. Ħudni lura ta' Bernie and Pod. U din hija possibilment l-aktar diffiċli biex inħabru. Għax fil-fatt fadal 9 semifinalisti imma kanzunetta waħda biss se tgħaddi għall-finali tal-ewwel edizzjoni ta' Mużika Mużika, ir-ritorn grandius tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija. Il-kanzunetta li għażlu id-9 membri tal-ġurija u li għażiltu intom permezz ta' l-SMS il-bieraħ. Il-kanzunetta hija l-ewwel jien, Kantera! Proset. Inkredibbli! Għadu qed jinstema' il-kommozzjoni ta' mġew. Jiddispjaċini naturalment għal daw kollha illi kellhom jinqalaw u mhux ħajkunu ma'. Imma l-fatt li ġew għali huwa qed jintismawhom werqu hemm ġew. Lar jiena l-fatt li kellhom din l-opportunità li jkunu juru talenti tagħhom fuq palk bħal dan hija okkażjoni rari li konninna ma jkollna u allura hija żgur konvint li huma grati ħafna li kellhom din l-opportunità.